Storja li 50 sena ilu bdiet fuq magażin ta' tfal kibret u kibret u din is-sena Fra Modest qed jagħlaq 50 sena. NetNews iltaqa' mal-awtur Charles Asa li 50 sena ilu ħoloq il-karattru li tant kellu jitgawda minn ġenerazzjonijiet ta' tfal. U bil-fors, għax Fra Modest huwa dak il-fraħ ħelu li bil-praspar tiegħu idaħħaq lil kulħadd. Huwa bniedem ċajtier, qalbu tajba, fis-sempliċità tiegħu jaf joħroġ minn xi problema u joħroġ il-ħadd ieħor ukoll, però kultant jidħol fihom mingħajr ma jrid. U bniedem sempliċi li fl-aħħar mill-aħħar għandu l-isbaħ ħaġa, għandu r-rispett u l-mħabba ta' dawk ta' madwaru. Mill-pinna ta' Charles Asab kollox ħarġu 5 kodba mid-dinja ta' Fra Modest. Is-sitt ktieb se joħroġ dal-waqt biex ifakkar il-50 sena minn meta nkitbet l-ewwel storja ta' Fra Modest f'magażin ta' tfal. Tawni l-isem Fra Modest u mbagħad din l-istorja tant kienet suċċess illi ma stajx nieqaf, kelli nkomplihom u baqgħu sejrin sal-lum. L-idejat jiġu mill-esperjenzi personali, l-esperjenzi ta' ħaddieħor, dak li jisimgħu, dak li jaqraw, u mbagħad isek taqbad kollox u toħloq xi ħaġa ġdida, ġifieri minn dak li ġara toħloq il-ġdid. Iqalleb karti antiki li jmorru lura 50 sena bl-ewwel tpinġijiet li fuqhom inbena l-karattru simpatiku tal-fra l-oħxon u l-qaraj lil Charles Asa nistaqsuh fuq l-istejjer ta' Fra Modest. Għana jgħidlek kull storja ħad gost niktibha, alright? Per eżempju, imma mbagħad biex niftakar waħda hemm ħafna, għax hemm 110 b'kollox, però biex inwieġbek fl-aħħar ktieb li se joħroġ dal-waqt li se jkun jismu 50 sena Fra Modest biex jiċċelebra l-50 sena. Hemm waħda Fra Modest isir saħħar lek kien ċertu gost fi għat niktiba u naħseb li se noġob ħafna mit-tfal. Iħares lura ħajjet Charles Asa ma kienieċ tkun l-istess mingħajr Fra Modest. Naħseb li tkun differenti. It-tfal tal-lum meta jaqraw Fra Modest iħadmu ħafna l-immaġinazzjoni. Jimmaġinaw l-ambjent li huma ma jafuhx. L-iktar ħaġa toġobni Fra Modest jiena t-sodisfazzjoni hija illi l-adulti tal-lum tiftakru fih bħala il-memorji sbieħ ta' tfulithom. U dik hija xi ħaġa li tagħmilni kuntent. Il-ktieb 50 sena Fra Modest mistenni jkun ippubblikat dal-waqt.